Il-Partit Nazzjonalista u l-eks Ministru Tonio Fenek għandhom ħafna xi jwieġbu wara x-xhieda li ħarġet illum mill-każ ta' Libel li beda jinstema' kontra l-Ministru Chris Cardona. Il-Partit Laburista fi stqarrija sostna li mix-xhieda li ħarġet illum jidher il Tonio Fenek gideb meta qal li l-arloġġ ingħata lilu minn mara illi kienet tammiraħ. Intqal ukoll li trid tintrefa' responsabbiltà mill-Partit Nazzjonalista li għandu jwieġeb għal diversi mistoqsijiet, speċjalment brabta mar-rigali li ngħataw direttament lilu mill-kumpanija Powerplan li tinsab investigata brabta mal-każ ta' tixħim fix-xiri taż-żejt mill-Enemalta. Il-Partit Laburista staqsal fejn il-Partit Nazzjonalista matul il-kampanja elettorali ħeba l-fatt li ngħataw lilu direttament dawn iż-żewġ arloġġi. Staqsaw wkoll fidejn min jinsabu dawn l-istess żewġ rigali illum. F'din l-istqarrija l-Partit Laburista enfasizza li għandha tintrefa' responsabilità politika kemm il-Partit Nazzjonalista u kif ukoll minn Tonio Fenek li sissa baqgħu siekta wara li ħarġet din l-informazzjoni.